Il-President ta' Riċerka Politika tal-Partit Nazzjonalista Martina Caruana żarmat mill-Partit Nazzjonalista. Hija ħabbret dan fuq il-profil tagħha fuq Facebook hekk kif irrimarkat li skadila t-terminu tagħha fil-kariga ta' President għal Riċerka Politika. Minkejja dan Caruana ma kitbet imkien li se tkun qed tinvolvi ruħha b'xi mod jew ieħor fil-Partit Nazzjonalista. Iżda qalet li issa se tkun qed tiffoka fuq il-karriera legali tagħha. Bekk hija naqdet ma' numru ta' persuni oħrajn li kienu fost l-eqreb tal-kap u li rżenjaw wara l-akbar telf elettorali tal-Partit Nazzjonalista mill-indipendenza l-hawn. Dawn jinkludu li dejn il-lemenija ta' Bernard Grech, Rej Bezzina, li huwa l-ex Chief of Staff ta' George Pulucino u li kien kap tas segretarjat ta' Bernard Grech u Chris Perigin. Dan tal-aħħar kien responsabbli mill-kampanja elettorali tal-Partit Nazzjonalista. Dawn iż-żewġ protagonisti rreżenjaw propju wara t-telf elettorali tal-Partit Nazzjonalista hekk kif il-partit uża l-miġja tal-Papa Franġisku f'pajjiżna sabiex jostor dawn l-iżviluppi negattivi li bdew iseħħu fih danu mingħajr ħafna daqq ta' trombi fuqhom. Fil-fatt Caruana fuq Facebook irringrazzjat mhux biss lil kap Bernard Grech iżda anke lil Rej Bezzina li fi kliema għallima kif il-bidla issir minn ġewwa. Ma dawn il-persuni reżenja oħra sinifikanti fl-aħħar xhur fil-Partit Nazzjonalista kienet dik ta' Jeremy Gingell li kien ħaġa waħda mal-kap. Is-sorsi tagħna fid-Dar Ċentrali kienu sostnew li Gingell, Perigin u Bezzina kienu ntażlu direttament minn Bernard Grech u daħlu fil-partit b'ħafna pretenzjonijiet kaġun tal-arja li tom il-kap. Tantu hekk li s-sorsi tagħna komplew jgħidu kif huma ħolqu disgwit sħiħ fost il-kandidati u issa wara l-akbar telfa li ġara fil-partit qed jaħarbu lem wieħed wara l-ieħor u jaħsbu għal ġildhom. F'Diċembru li għadda kien irriżenja wkoll id-direttur tal-informazzjoni Alessandro Farrugia li wkoll kien fdat ħafna minn Grech. Dwar it-tluq ta' Caruana mkejjem fid-Dar Ċentrali komplew jesprimu r-rabja tagħhom għal fatt li Caruana bħal Bezzina u Perigin qabelha kienet fost l-aktar li gawdiet fid-Dar Ċentrali u li issa fi żminijiet id-diffiċli ħasbet għal rasa u remiet il-partit. Din l-istess rabja kienet riflessa fil-konfront ta' Chris Perigin li skont rapporti tħallas ma' 60,000 euro mill-Partit Nazzjonalista minkejja l-problemi finanzjarji kbar li kien hemm fl-istamperija.